Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech it-tnejn filgħodu laqa fl-uffiċċju tiegħu il-band The Basker, il-grupp mużikali li se jkun qed jirrappreżenta l-pajjiżna fil-Eurovision Song Contest li se jittella f'Liverpool permezz tal-kanzunetta Dance Our Own Party. Matul din il-laqa l-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li hu jammira l-umiltà ta' din il-band u l-waqt li għadu l-ispettaklu tidher is-simpatija tal-mużiċisti li tiġbed ukoll is-simpatija tal-pubbliku lehom. Bernard Grech awguralhom li jkollhom aktar suċċess fil-futur qarib, speċjalment fil-Eurovision, dan fil-waqt li faħħar ukoll l-identità unika tal-band li ma tiddejjaqx tkun awtentika u oriġinali. Minnaħa tagħhom il-grupp ta' The Basker qalu li fil-jiem li ġejjin għandu joħroġ il-music video tal-kanzunetta dan fil-waqt li se jkunu qed imorru tours f'pajjiżi diversi, inklużi fl-Olanda, fi Spanja, fir-Renju Unit u anki f'Iżrael. Intant tul il-laqa l-grupp The Basker preżenta tifkira lil kap tal-Partit Nazzjonalista, simbolu tal-band, keychain tal-flok li lebes il-kantant David Mejlaq. Fil-Malta Eurovision Song Contest The Basker kienu kisbu l-aktar punti mogħtija mill-vot tal-pubbliku sabiex b'kollox irnexxilhom jiksbu 121 punt.